Hekk kif jintemmu l-eżamijiet ta' Ġunju, normalment fl-iskejjel jirrenja skiet li rar isibu tul is-sena skolastika. Iżda mhux l-istess jista' jingħata l-Kulleġġ Marija Reġina fin-Naxxar, fejn bħalissa għaddejjin xogħlijiet bit-tħejjija l-Settembru li ġej meta tfal jerġgħu lura għall-bankijiet tal-iskola. B'investiment ta' €1,300,000 qed issir estensjoni tal-iskola eżistenti li tilqa' fiha studenti tal-ewwel u t-tieni sena sekondarja. Tkellimna mal-perit Franceska Ksisa li spjegat f'aktar dettall x'se tinkorpora l-binja l-ġdida. Għandna 4 solari, l-ewwel 3 solari ħajkonna klassijiet u fuq l-aħħar solar se jkollna laboratorji. Il-binja se tibda topera fl-aħħar ta' Settembru u b'kollox l-iskola se tessa' 650 students. Apparti l-binja msemmija għaddejjin xogħlijiet fuq parti oħra tal-iskola. Fil-fatt qed jinbena solar ieħor fuq binja eżistenti li ma' solar se joffri faċilitajiet ġodda marbuta mal-arti u x-xjenza. Dan kollu jitfit mal-politika tal-Gvern li permezz tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda qed itejjeb l-infrastruttura edukattiva ta' pajjiżna.